Magħna, Dr. Muscat, għandna wkoll The Strong Man li għal kontrarju ta' Mr. Cool għadu iżgħar u inti wkoll persuna li għandek saħħa straordinarja. Ġifieri naraw il-filmati, naraw ir-ritratti tiegħek. Din ġenetika jew inti bit-taħriġ matul iż-żmien sirt il-training meta kont żgħar kont nefal ġebew li ġim xej, qatt ma mort ġim f'ħajti. Ġebew u minn hemm bdejt. Għax in-nannu kien jefgħu il-ġebew, in-nannu kien saħti u ġejt Palu. Però mbagħad inti ħutek pereżempju ma nafx għandek x'ħutek għandhom din is-saħħa straordinarja. Hija. Kien pereżempju id-direttori tal-telefon tal-Londra ta' xi kien jaqtawa ftit sekondi ta' bum. Hawnhekk kellu s-saħħa. Li jgħiduli dina don ieħor. Barra id-don tal-ġenetika il-muskoli tiegħu li għax aħna għandna żewġ kwalitajiet, għandek il-muskolu għandu żewġ kwalitajiet ta' fiber. Għandu slow twitch u għandu il-fast twitch. Li għandhom type 1 u type 2. Iktar ma jkollok mit-type 2 mill-fast twitch, iktar jkollok saħħa fil-muscles u iktar tista' tagħmel movimenti maġlin, tifhem? Is-slow twitch huwa li ġarek tagħmel iktar affarijiet fit-tul u bil-mod, mentri il-fast twitch iġaluk tikkoordina u tagħmel iktar ma jgħiduk iktar saħħa, u però ikun iktar f'temp qasir. U l-muskoli tiegħek jgħajjew iktar malaj, ikun spen qasir, ma jkollux spen twil. Pereżempju ngħidu aħna bniedem li jerfa' heavyweight tara jerfa' l-ħadid. Tajjeb, ma jagħmilx waħda wara l-oħra, jagħmel waħda, mbagħad ma qas ikun kapaċi jagħmel tieni waħda, jieqaf, jistrieħ ftit u mbagħad jiġi jipprova ħalli jipprova jagħmel naqra iktar peace. Illa li dawn huma muscles li jaħdmu b'saħħa, però l-attenzjoni tagħhom tkun ftit l-endurance tagħhom. L-irt insaqsil Tony bħala dieta inti tikol aktar minn nies ordinarji? Naħseb ngħid iktar minn xi ħaġa norma, imma l-ikla tipika tiegħek inti biex Mediterranean hekk, pasta, ħalejb nixrob ħafna, ħalejb. Importanti ħafna li kont qed tgħid inti ħuk li għandu hawnhekk b'saħħtu, illa għaliex dawn in-nies li jitwildu ftit differenti mill-oħrajn u l-muskolu tagħhom u l-erq tagħhom ma jkunx eżatt fil-post bħal tagħna, ma jkun ftit ibbot minn dawk ikollhom saħħa u kapaċità iktar milli konna aħna. Ġifieri anki l-ġenetika tiffavorihom, jitwildu b'daw il-vantaġġi. Imma ovvjament inti mhux inbilli kollek dal-vantaġġ, il-vantaġġ tiżviluppahom.